Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għal-Roħ Giuseppe, Margherita u Joe Camilleri. Nġbarna hawnhekk, eżies, mhux għax ta' bil-fors, imma x'ilkoll kemm aħna qaċċana għall-imħabba ta' Alla. Il-koll kemm aħna qegħdin fit-tfittxija ta' Alla f'ħajjitna. U l-mulej jidher fostna bil-kelma tiegħu u bdejn l-Ewkaristija. Għalina huwa ħejja dil-ikla. Lili u lilek bagħat l-invit li aħna il-qajna ħenjejn dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-mulej. U għalhekk jew mill-ewwel nħossuna mill-qwejn aċċettati. Avolju aħna narfu u nħossu il-fraġilità tagħna, ix-xejn tagħna. U għal daqstant għalhekk ejjew nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħinna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għolej ta' smewiet u paċi fl-art l-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurrawk, natuk ġieħ. Irroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħarruf t'Alla bin il-Missier, int li tneħħi d-nubit tad-dinja ħen għalina, int li tneħħi d-nubit tad-dinja ilqa it-talb tagħna, inti li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħen għalina, għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu, ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla, inti taqqat il-fidili tiegħek fl-imkien bil-fehmijiet kollha tagħhom. Tiġborhom rida waħda bejniethom. Għamel li l-poplu tiegħek ikun iħobb il-preċetti tiegħek u jixtieq il-ġejt li inti twedu biex fost il-ħafna tibdil ta' din id-dinja il-qlub tagħna jifqu fis-sod fejn hemm tassew ilena. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarim il-ktieb tal-profeta Iżajja. Dan jgħid il-mulej lil sebna dak li jieħu ħsieb il-palazz tas-sultan. Inwarbek minn postok u nneħħik minn fejn qiegħed. Dakinhar insejjaħ lil qaddej tiegħi Eljakim bin Ħilkija. Inlibsu l-libsa tiegħek u nħażmu bit-tarħa tiegħek u nagħtih f'idejh il-ħakma tiegħek u jkun missier għal min jammar f'Ġerusalemm u għad-dar ta' Ġuda. Inqiegħed muftieħ dar David fuq spalleh, jiftaħu u ħadd ma jagħlaq, jagħlaqu u ħadd ma jiftaħ. U nwaħħlu bħal musmar ma' ħajt fis-sod u jkun tron glorjuż għal dar missieru. Il-kelma tal-mulej. It-tieba tiegħek mulej tibqa' għal dejjem. It-tieba tiegħek mulej tibqa' għal dejjem. Inrodlok ħajr mulej b'qalbi kollha għaliex int smajt kliem fommi. Quddiem l-Allat irrid nannilek b'wiċċi fl-art ninxteħed quddiem is-santwarju tiegħek. It-tieba tiegħek mulej tibqa' għal dejjem. Inrodlok ħajr għat-tieba u l-fedeltà tiegħek għax int kabbart ismek u kelmtek fuq kollox. Meta sejjaħtlek int weġibtni, kattar li l-qawwa f'ruħi. It-tieba tiegħek mulej tibqa' għal dejjem. Kbir il-mulej imma jieħu ħsieb iż-żgħar
u għal-kem fil-għoli jaraf mil-bot, il-mulej jżom kelmtu miegħi, it-tiba tiegħek mulej tibqa' għal dejjem. It-tiba tiegħek mulej tibqa' għal dejjem. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani. Ħuti, kemm huma kbar l-għana, l-erf u l-għaqal ta' Alla. Kemm tassew ħadd ma jista' jarbel il-ġudizzju tiegħu u jifhem it-triqat tiegħu. Għax min qatt għaraf moħħ il-mulej? Min qatt kien il-kunsillier tiegħu? Min qatt tah l-ewwel biex jisħoqlu l-ħlas? Kollox ġej minnu, kollox permezz tiegħu, kollox għalih, lilu glorja għal dejjem ta' dejjem, amen. Il-kelma tal-mulej. Inti Petru, u fuq din il-blata jiena nibni l-Knisja tiegħi u s-setat tal-infern ma jelbuwiex. Il-mulej ma'kom qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien, meta wasal fl-inħawi ta' Ċesarija ta' Filippu, Ġesu staqsa lid-dixxipli tiegħu u qalilhom: min jgħidu n-nies li jew bin il-bniedem? U huma weġbuh: xi wħud Ġwann il-Battista, oħrajn Elija, oħrajn Ġeremija jew wieħed mill-profeti. Imma intom min tgħidu li jien? Staqsihom. U qabes xmum Pietru u qallu: inti il-Messija bin Alla l-ħaj. U Ġesu wieġbu u qallu: ħieni jint xmum bin Ġona, għax mhux bniedem tad-demm u l-laħam u rigdan, imma missieri li jew fis-smewwiet. U jiena ngħidlek, inti Pietru, fuq din il-blata jiena nibni l-Knisja tiegħi u s-setat tal-infern ma jelbuwiex. Jien natik l-infitaħ tas-saltna ta' smewwiet u kull ma torbot fuq l-art ikun marbut fis-smewwiet u kull ma tħol fuq l-art ikun maħlul fis-smewwiet. Imbagħad lid-dixxipli tiegħu wissihom biex ma jitkellmu ma' ħadd fuq li hu il-Messija. Il-kelma tal-mulej. Interessanti jeżies. Din id-darba mhux qegħdin naraw l-nies jistaqsu lil Ġesu: Ma'allem x'għandi nagħmel biex nikseb il-ħajja ta' dejjem? Ma'allem min hu l-proxmu? Imma din id-darba huwa Ġesu innifsu li qiegħed jistaqsi lid-dixxipli tiegħu, lil dawk li huma aktar qrib tiegħu, lil dawk għax li tkellma dixxieplu tfisser dak li jisma' il-leħen tal-imgħallem tiegħu. Dak li jħalli il-kliem tal-imgħallem tiegħu immexxih fil-ħajja. Il-kliem ta' Ġesu li lili jigwidani
fil-ħajja tiegħi ta' kuljum. Imma hija ftit stramba wkoll kif jagħlaq dan il-Vanġelu, l-aħħar sentenza. Ma nafx intbaħtux. Waqt li Pietru jagħmel dik l-istqarrija sabiħa, inti il-Messija, u Ġesu jgħidlu ħieni int ferħan, int bniedem ferrieħi, ħieni, għaliex int għaraft jien min jien, u dan mhux inti għaraftu bil-ħila tiegħek, imma missieri waslek għal din l-istqarrija tal-fidi. U Pietru jgħidlu inti l-Messija. U Ġesu jagħlaq il-Vanġelu, u San Mattew jagħlaq din il-parti hawnhekk li qrajna, meta imbagħad lid-dixxiepli tiegħu wissihom u qalilhom qis li ma tgħidu lil ħadd li jiena l-Messija. Għaliex? Kif qed tieħu gost bl-istqarrija ta' Pietru li jara fil-missjoni tiegħek u issa lilna qed tgħidilna biex ma ngħidu lil ħadd li l-Messija qiegħed fostna, li l-Messija wasal. Għaliex Ġesu jimxi b'dan il-mod? Għaliex il-mulej Ġesu jixtieq li kull wieħed u waħda minna narfuh. Jien insir naf lil Ġesu mhux għax qaluli, imma x'jien iltqajt miegħek. U anke hawnhekk meta naraw il-Perġil Pietru bħala il-blata li fuqha jibni l-Knisja tiegħu, il-Knisja fuq ix mibnija? Mibnija minn persuni fraġli, minn bniedem li jitradieħ, minn bniedem li kieku kellna nkomplu naqraw dan l-istess Vanġelu ftit versi wara. X'in Ġesu jibda jgħidilhom li għandu jbati, Pietru jdur fuq u jgħidlu ma jkun dan. U Ġesu lil Pietru filli jgħidlu ħieni int, u dritt wara jgħidlu warrab minn qudiemi ja xitan. Imxi warajja, mhux quddiem. Għaliex il-mulej Ġesu irid li għal dik il-mistoqsija imma intom min tgħidu li jien. Aħna żgur li nafu ħafna affarijiet fuq Ġesu. Għaliex kellna x-xorti li minn meta konna żgħar tgħallimna fuq dwaru. Imma il-persuna kemm taf fuqha jew kemm taf lilha. Hemm differenza bejn general knowledge, naf ħafna, nista' nkun espert tal-Vanġeli, nista' nkun wieħed li ħadd daqsi ma jaf ifisser il-Vanġelu għax nkun studjajt. Imma dan ma jfissirx li naf lil Kristu. Dan jista' jkun biss li jien naf dwar Ġesu Kristu, imma l-Ġesu Kristu għadni ma ltqajtx miegħu. Intom araw fl-esperjenza tal-ħajja tagħna. Persuna forsi li inti tammira, tkun rajt ħafna fuqha, fittixt ħafna fuqha, imma meta timtela bil-ferħ. Meta inti kollok ix-xorti tgħid iltqajt ma' dik il-persuna li rajt ħafna fuqha. Iltqajt ma' dik il-persuna li jiena kont nammira. Dan li jrid Ġesu minni u minni. Ġesu jrid li l-fidi tagħna tkun mibnija fuq relazzjoni, mhux fuq kemm qalu lill-qassisin fuqu, imma kemm jien fittixtu. Is-saċerdot jista' jgħidli kemm jgħidli fuqu, imma dak li jgħidli irid jimbuttani, jagħmilli kuraġġ biex insir nafu. Imma jien qatt ma nista' nagħtik il-mumenti fejn inti tħossok mimli bil-ferħ ta' Ġesu.
meta inti tmur tqer u tħoss li l-mulej ħafirlek. Dak ma nistax niddeskrivih jien. Dak inti. Għax il-qrara sinċira tiegħek laqqetek mal-ħriena tiegħu. Il-kelma li smajna fil-Vanġelu jien sempliċement rajtilek, fissirtilek, imma meta inti tgħixha u tibni fuqha, għalhekk il-Pietru jgħidlu inti blata, għax jien nibni fuq il-fiduċja. Il-fiduċja li għandek int falla ma nistax natijilek jien. Huwa int li trid issiba, huwa int li trid tgħid anke bħal Pietru, mena fuq dak li qed tgħidli ħanitfa' ġbiek. Fuq dak li qed tgħidli jiena nemnek, mena ħanitfa' ħajti, ħanafda fik, ħanfittxek. Jien ma nistaqat natik u nimlilek il-qalbek fil-moment ta' intimità li inti jista' jkollok ma' Ġesu fit-talb, fiskiet, fejn qalbek tiltaqa' mal-qalb tal-mulej Ġesu. Jista' jkun għalik ftit momenti qabel torqod fejn inti tidħol fik innifsek, kemm bir-raġun Sant Wistin jgħid meta titlob idħol fil-kamra tiegħek ta' ġewwa. Kamra tiegħek ta' ġewwa ta' fuċini il-qalb tagħna. Inżel fil-font, għala il-bieb warajk u hemmhekk tintebaħ li għandek nostalġija kbira ta' Alla. Dak jien ma nistax nagħtihulek. Kull wieħed u waħda minna din l-esperjenza irid jgħaddi minna hu. U għalhekk il-mulej Ġesu qiegħed jipprova jwassalna f'dan il-ħadd il-liturġija tal-Knisja, qiegħda tipprova iġġalna ngħixu ta' bilħaq mill-esperjenza tagħna. Li verament il-kliem tas-Salmista li jedna, it-tieba tal-mulej tibqa' għal dejjem. Jien nista' ngħid din is-sentenza, l-imħabba tal-mulej għal dejjem, l-imħabba tal-mulej is-sena kollha, nista' nippriedka u ngħajjat. Imma tista' tkun paroli fil-vojt. Għax jien qatt ma għamilt esperjenza tal-imħabba ta' Alla. U għalhekk aħna żessew naslu biex araw is-Salmista, is-Salm li qrajna. Is-Salm li qrajna jirrakkontalna propju dan. Is-Salmista kif ara fil-mulej. Inrodlok ħajr mulej. Nirringrazzjak mulej. Jien meta nasal biex nirringrazzja l-xi persuna. Meta nintebaħ li tagħtli xi ħaġa. Li trid li l-ġid. Ħafna drabi aħna għaliex maħniex kapaċi nirringrazzjaw il-Alla għad-don stess ta' ħajjitna. Għax ħafna drabi naħseb li l-ħajja tiddependi kollox minni. Araw is-Salmista, b'qalbi kollha nrodlok ħajr, quddiem l-Allat kollha, għalija ma jeżistux, b'wiċċi fl-art nixteħed quddiemek, jien ninżel arkubtejja nadurak, fiskiet. Ejjew nistaqsu lilna nfusna. Kemm mumenti qed insejb fil-ħajja tiegħi, anke jekk huma żgħar, fejn jien ninżel nidħol fil-fond ta' qalbi u nsejb il-preżenza ta' Alla. Mhux kemm taf fuq Ġesu, mhux kemm pried kismajt fuq Ġesu, imma kemm sirt tafu, kemm iltqajt miegħu. Ejjew nitolbuh. Il-dak il-mulej li kif jgħidilna s-Salmista jieħu ħsieb iż-żgħir. Ejjew niċċekknu quddiem Alla, nintebħu li aħna żgħar, li aħna għandna bżonn l-imħabba tiegħu. Tifel żgħir tarbija ċkejkna turik li għandha bżonn l-imħabba ta' omma, l-imħabba ta' missiera. Ejjew aħna wkoll nintebħu li aħna għandna bżonn insiru nafu, induqu l-imħabba ta' Alla għalina.
nuqmu bil-wifqa u nisqarru aħna wkoll bħal Pietru il-fidi tagħna fil-mulej Ġesu. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnisser mill-Missier qabel kull żmien, Alla min Alla, dawl min dawl, Alla veru min Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuha għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn umwiet skont il-kotba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U x-saltna tiegħu ma jkollix smiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li jum imweġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem f'hom il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nisqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Sħaħ fil-fidi tagħna li Alla verament jagħti widen għal talbna impoġġu f'riġlejh it-talbit tagħna. Nitolbu għal Papa Franġisku biex bil-grazzja tiegħek ikompli jmexxi b'imħabba u b'den il-Knisja li inti jefdajtlu fidejh. Nitolbu għal mexxejja tal-popli biex ixerdu t-tieba tiegħek fid-dinja kollha. Nitolbu għalina l-koll sabiex dejjem infittxu li nsiru narfuk aktar fis-smieħ tal-kelma tiegħek. Nitolbuk mulej biex b'interċessjoni ta' Omna Marija minn dan is-santwarju għażiż birek u qaddes il-familji kollha tagħna. Għati l-għajnuna meħtieġa lil morda u lil dawk il-persuni li jduru bihom. Nitolbu. Fiskiet iju aħna wkoll inwieġbu għall-mistoqsija. Imma intom min tgħidu li jien? Missier ħanin li twetta u tilqa' t-talb tagħna. Atina l-grazzja u l-imħabba tiegħek. Inti it-tama tagħna. Bi Kristu Siedna. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Inti mulej b'sagrifiċċju wieħed magħmul darba għal dejjem, ksibt għalik poplu u tajtu l-grazzja tal-adozzjoni. Kun twajjeb mal-Knisja tiegħek, għatija d-doni tal-għaqda u s-sliem bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfu lubna il-fuq, nizzu ħajr l-mulej Alla tagħna.
Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Int ħlaqt id-dinja b'kull ma fija, qassamt il-jiem u żminijiet, sawwart il-bniedem skont iġbija tiegħek u qedtu fuq l-ġubijiet tal-ħolqien biex fismek jaħkem fuq il-ħlejjaq kollha u jfaħrek bla għeda fl-emejjel kbar tiegħek bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-anġli kollha aħna wkoll infaħruk u b'ferħ kbir intennulek. Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċti, ismewwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Għaddejs tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qudusija. Għaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jibati biex jingħata għalina ħajl ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi reġa radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l-dejjem, id-dem li jxirret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidej. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontanna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha u taf li mħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawijiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek,
ikun tritient kif is-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina l-lum, aħfrilna d-nubietna, palma naħfru l-minuħati għalina, u la d-daħalniex fit-tġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tijek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew nittamaw l-lena u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi la tħares lejn dunubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, jien li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet ta' dinja. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet ta' dinja, ħenjen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
Il-mulej qiegħed magħna fina u qed jerġa' jistaqsina min jien għalik, min tgħid li jien. Jew hekk fiskiet ta' qalbna kull wieħed u waħda minna jirringrazzjah għat-tieba il-ħniena li huwa juri magħna. Nitolbu. Ħenna lina mulej u għatina fejqan sħiħ fit-tieba tiegħek għamel li aħna nkunu fidili lejk sal-aħħar u li nsiru naġbuk f'kollox bi Kristus Siedna il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.